Esponenti ewlenin tal-Partit Nazzjonalista qed jissoktaw jattakkaw il-qorti wara deċiżjoni li tkun annullata sentenza li tat żewġ siġġijiet żejda fil-Parlament lill-Partit Nazzjonalista. Is-sentenza tfisser li l-proċess legali jrid jibda mill-ġdid minħabba li l-ewwel qorti ma sejħitx lill-Partit Laburista fil-kawża. Wara s-sentenza l-Partit Nazzjonalista attakka s-sistema ġudizzjarja permezz ta' stqarrija fejn saħansitra qal li qed tkun manipolata mill-Partit Laburista. Anke s-sindku tal-Mosta Edwin Vassallo għażel li jikteb kontra l-qorti. Vassallo għandu interess dirett fil-każ għax hekk jingħataw dawk iż-żewġ siġġijiet u jerġa' jsib postu bħala membru parlamentari. Fuq Facebook Vassallo beda biex jikteb illum saret inġustizzja mad-demokrazija. Illum il-qorti ħadet deċiżjoni riskjuża mal-fatti. Iżda dan ma kienx biżżejjed. Qal ukoll li fil-pajjiż reġa' għandna problema ta' demokrazija u tenna li l-qorti għadu kemm ħareġ sentenza skont dak li talab il-Labor. Brabta ma' sentenza tal-qorti żied jgħid li dan huwa l-pajjiż, jew taqbel mal-gvern jew għalaq ħalqek. Bħalli kieku dan ma kienx biżżejjed Vassallo sokta jikteb u reġa' sostna li l-qorti sabet mod faċli kif taqbel ma' min ma kellux raġun. Is-sentenza ta' nhar il-ġimgħa ingħatat mill-ogħla qorti f'pajjiżna magħmula minn 3 imħallfin, fosthom il-Prim Imħallef Silvio Camilleri. L-attakk fuqha mill-Partit Nazzjonalista ġab l-istmerrija tal-Ministru tal-Ġustizzja li qal li l-kap tal-Oppożizzjoni jrid jifhem li għandu kariga istituzzjonali u l-inqas li jista' jagħmel hu li jkun diċenti u juri rispett lejn dan l-ogħla organu fis-sistema legali ta' pajjiżna.